In ġenerali dan huwa budget li jkompli fuq il-budgets ta' qablu. Kien hemm il-proposta ta' traħis tal-elettriku li kontu appoġġajtu intom ukoll, traħis ta' 30% iżda li ma ġietx inkluża f'dan il-budget. Reazzjoni tagħkom dwar dan? Dawna għalkemm hemm affarijiet illi huma pożittivi għan-negozju. Żewġ proposti tagħna ma ġewx imdaħlin assolutament. Waħda minnhom hija il-tnaqqis fil-rati tal-elettriku. Pero fuq di għadna dejjem diskussjonijiet nisperaw li joħroġ xi ħaġa mid-diskussjonijiet wara l-budget. U l-oħra kienet l-investiment fil-riċerka u innovazzjoni. Aħna hawnhekk xtaqna li l-gvern jieħu opportunità bil-qagħda finanzjarja u parti mill-prosperità li għaddejja bħalissa tiġi reinvestita fil-inizjattivi fiskali għal dawk il-kumpanji li jagħmlu infiq fir-riċerka. Di kienet proposta li aħna diskutejna fl-MCASD u kellna konsens mis-sħab soċjali.